Merħba, grazzi tal-ġajtu naqattu magħna għall-attività oħra Merlin waqt dan il-festival tal-ktib, dal-festival format bla preċedent, minħabba ovvjament dak li għoddej, però qed nagħmlu l-almu tagħna li mill-li ġara nieħdu li nistgħu u noħolqu attivitajiet li kieku fiżikament fuq stand l-MCC, il-Belt Valletta, mhux bil-fors konna nkun nistgħu norganizzaw. Waħda minnhom hija tal-lejla fej ħankun qed nitkellmu dwar ktib li għadna kif pubblikajna, ġdid imma mhux ġdid huwa altru mill-ġdid għax huwa kult modern huwa l-Manifest tal-Killer ta' Karl Schembri u naturalment pers li Karl President qiegħed barra minn Malta kieku kienet tkun iżjed jgħidu diffiċli u komplikata li ikun magħna fil-festival. Dal-ktib kien ħareġ għall-ewwel darba mit-Choppy Books fl-2006, kien reġa' jidher li ma jista' jikkonfermalna Karl kien reġa' ġie anke stampat mill-ġdid u wara diversi snin out of print kif jgħidu, rġajna pubblikajnih din is-sena f'edizzjoni ġdida. Nista' issa għandna llum biex nitkellmu dwaru mhux se noqgħod nilagħab pjena imma aħna fortunati li aċċetta l-istedina Matthew Vella illi jitħaddet għandu għax hija informali ħafna ma' Karl dwar il-manifest, dwar il-ktieb u dwar affarijiet oħra. Merħba Karl, merħba Matthew u ħanħalli fidejkom. Grazzi. Ok, grazzi Chris u merħba kulħadd insomma grazzi ta' din l-istedina virtuali. Jien Matthew Vella, ġurnalist mal-Malta Today u qed inkellem il-Karl Schembri li huwa ħabib tiegħi u kien ukoll ħafna żmien ilu l-editur tiegħi. Ġurnalist tajjeb ħafna, wieħed mill-aħjar ġurnalisti li kellna Malta fi żmien meta kien jikteb mal-Independent, ħafna qabel naħseb kien minn għalija mal-Media Link, imma mbagħad kien fejn jitlu ġurnal indipendenti kien mal-Independent, u mbagħad mal-Malta Today. Ġurnalist li għallimni ħafna ukoll u li mbagħad għamel ma kienx kuntent biss bil-ħajja ta' ġurnalist f'Malta, naħseb ftit minn dawk l-istejjer inkitbu wkoll jekk min jsir fil-ktieb taħt il-kapa tax-xemx sewwa, dak nitkellmu fuq forsi darba oħra. Iżda mbagħad kien mar jikteb jibgħat l-istejjer ukoll minn Gaza sewwa Karl. Kien sa fl-aħħar wara kellek dik l-avventura kont mort il-Palestina mbagħad spiċċajt ukoll dħalt Gaza wara ħafna insomma taħbit dak iż-żmien u llum qiegħed ma' min qiegħed bħalissa Karl fil-rwol umanitarjanu tiegħek. Illum ngħix il-Ġordan mal-Norwegian Refugee Council qiegħed Media Advisor għar-reġjun. Kif spjegajt int, kien vjaġġ minn Malta għal Palestina, għamilt 4 snin ngħix Gaza, u kont tħalt bħala ġurnalist, u mbagħad bdejt naħdem bħala media officer ma' Oxfam, organizzazzjoni umanitarja, u mbagħad eventwalment ġejt il-Ġordan, għamilt xi żmien il-Libanu, u bħalissa nikkaverja r-reġjun għal Norwegian Refugee Council dal-aħħar 5 snin. Ok. Mela, ejna ftit tal-ktib. L-ewwel nisa l-ktib it-tielet edizzjoni ta' dal-ktib sewwa u cover fantastiku, cover li sa ċertu punt jagħmlu ġustizzja wkoll, jiġifieri il-kulur bold tiegħu ħamran. Jien għandi hawnhekk il-cover tat-tieni edition li kienet il-tieni edition ta' Choppy Books, jiġifieri aħjar mill-ewwel cover. L-ewwel cover niftakar li kien il-mouse fuq l-iskrin għax ovvjament il-manifest tal-killer. Nitkellmu fuq żmien fejn konna nużaw il-forums biex nitkellmu u nxandru l-affarijiet, u mbagħad kellek dal-cover fejn għandek il-marka tat-tigra u koll il-graffiti li huma aspetti ċentrali għal din l-istorja. Imma llum għandna dal-cover li huwa ferm aħjar li hija il-raised fist, tintuża f'ħafna kuntesti ngħidu hekk xellugini anke mill-movimenti autonomi, hija l-power fist ukoll
mill-moviment tal-Black Panthers ukoll fl-Amerika u ntużat ukoll f'sfondi oħrajn. Hekk min jsir żball ukoll il-moviment tal-mużika Northern Soul ukoll jużaw raised fist simili bħal dan adattat minn dan id-diżin. U llum qed jintuża ħafna mill-Black Lives Matter. Baqa' jevolvi fl-istorja huwa cover ġenjali ta' Pier Portelli, ġifieri il-kredit kollu lilu li anka poġġa l-qattus f'dak il-pon. L-qattus li jiffeaturja fil-romanz u b'mod sottili poġġihem ġifieri le għamel biċċa xogħol vera kbira. U grazzi wkoll għal Merlin li fil-fatt tidher ukoll l-arti li tippubblika l-ktieb, jiġifieri il-kraft hija importanti għax anke l-mod kif it-test u l-fonts huma spazjati, jiġifieri jagħmlu ktieb meta taqrah tieħu gost taqrah ukoll jiġifieri kelli fortuna nerġa' naqra dal-ktieb issa u ovvjament l-esperjenza li taqra meta jkun ktieb magħmul b'mod professjonali wkoll minn publisher tagħmel differenza kollha kwalità vera importanti fil-produzzjoni tal-kotba. Interessanti Matthew li qed issemmi illi għax dik hija parti mill-istorja tal-manifest f'ċertu sens, jiġifieri kien meta kelli l-ewwel manuskritt u qed indur bih u kien raħ Mario Zoppardi u kien enni ħafna neditjah u bdilna tajna ħafna minnu. Ma stajtx insib fejn ħan ippubblikah u kien Salvo Balzan, Xavier Balzan tal-Malta Today li kont tajtulu kien sifer għas-sajf jidhirli kien imur Franza u niftakar għatlu aqra for all it's worth ma nafx saraqbat nagħmel bih. U niftakar nirċievi SMS għalli data ġen jaħtieġ noħorġuh. Min arb qatt ma kien ippubblika ktieb qabel ġifieri Xavier kien qed jippubblika l-gazzetti u magazines. Għandna ngħidu li hawnhekk hawn il-logo ta' Choppy Books jista' jaraħ ma nafx hekk focus sewwa, imma dawk huma n-nuċċali ta' Julian Manduka. Ta' Julian Manduka, eżattament. Jiġifieri Choppy kien il-laqam ta' Julian Manduka li kien ġurnalist mal-Malta Today, sfortunatament ħallina jekk min se jiżbal fl-2004. Jo fl-2005. 2005, ekku. U sena wara ħareġ fil-fatt dak il-ktieb u Xavier għalli da jaħtieġ noħorġu għalli dak tip tal-ostra, insomma ħanoħorġu. Għatlu tal-ostra, all right, tajjeb. U vvinta Choppy Books, bomaċ lil Julian Manduka, il-mod kif żammejna. U kif qed issemmu intom, infatti trid insemmija u għedtu intom qabli puntu il-mertu huwa proprju dak iż-żmien kien żmien differenti, kienet sfida ma kienx faċli għalih ċert, ġifieri li jippubblika ħafna issa dħalna fuq il-list, speċi għamilna edizzjoni ġdida xi ħaġa li diġà kienet ġifieri verament chapeau minn pubblikatura l ieħor għax nimmaġina li ma kienx ħaġa faċli dak iż-żmien fil-2006 żminijiet differenti li joħroġ xogħol hekk, jiġifieri verament. Ekku. Fil-fatt kif nitkellmu fuq l-2006 nibqa' mbellaħ kważi issa li qed rġajt rajt il-manifest għax l-istampa li Karl li int tagħti għal dak iż-żmien, jiġifieri qed nitkellmu fuq ix-xandir, pluralizmu tax-xandir ta' dak iż-żmien. Nitkellmu fuq ir-referenzi li għandek hawnhekk dak tip huwa mimli referenzi fictional imma ovvjament huma referenzi għal nies ukoll li kienu attivi dak iż-żmien fil-gazzetti, fit-television, l-attivisti wkoll li huma il-protagonisti ta' dal-ktieb, il-politiċi. Karla, hawnhekk inti tagħti stampa ta' dik is-sena kważi tal-2006. U nibqa' mbellaħ kif ngħidu rajt il-2006 tngħidu vera 14 sena ilu. Jiġifieri it looks like a lifetime ago. Imma it looks like a lifetime ago għax għandek law niskielet dinja differenti fejn dak iż-żmien il-gazzetti kienu stampati u l-gazzetta stampata kienet tot dak iż-żmien. Dak iż-żmien jekk tikteb opinion jew tikteb itra fil-gazzetta jew iċċempel ir-radju u tagħti l-opinjoni tiegħek kienet xi ħaġa li issa kienet tagħmel effett. Jiġifieri illum differenti, illum inti tidħol fuq il-Facebook account tiegħek u tagħmel it-tweet. Jiġifieri
din hija tema wkoll meta nitkellmu kemm fuq il-programmi li kien hemm dak iż-żmien, ir-riklami li inti semmi, ir-rwol tal-raġu taċ-ċittadin sewwa, ir-rwol tal-Internet Forum, il-killer jitkellem minn Internet Forum li għax ħaġa li llum ma ssirx, imma dak iż-żmien kien hemm Internet Fora, jiġifieri u nitkellmu fuq żmien fejn naħseb il-blogs laqqas kienu qabdu bil-mod li qabdu, jiġifieri meta ngħidu blogs qed ngħidu websites żgħar individwali tan-nies li jkdbu l-opinjoni tagħhom. Jiġifieri inti tikteb eżatt fuq dak iż-żmien kważi kważi d-cusp ta' meta nbidlu l-affarijiet. Fil-fatt, ikolli ngħid li naħseb da żmien forsi kien jeżisti l-high five qed nitkellmu sentejn qabel mal-Facebook beda jintuża bil-mod il-mod. U laqqas beda jintuża bil-mod kif nafuh illum fil-politika, ġifieri mhux kif beda jużah il-kampanja ta' Obama, il-Labor f'Malta fl-2013. Ġifieri dan qed nitkellmu fuq żmien l-2006 kważi kważi. Hemm stampa ta' żmien totalment differenti, ma fl-aħħar, eżatt fl-aħħar ta' meta nbidel. Jekk nitkellmu pereżempju fuq jiena fix-xandir. X'tista' tgħidilna l-inqas forsi minn dak li tiftakar int meta ktibtu dak-ktieb? X'kienu ġrajiet ta' dak iż-żmien li nebħu ħafna mill-episodji differenti li hemm fil-manifest? Jien li għamilt hawnhekk illi qaqqat il-pluralizmu fix-xandir li kellna fid-disajnijiet mal-midġja tal-internet f'Malta. Ġifieri waqqathom f'daqqa, ishom ġraw f'daqqa. U l-mistoqsija ċentrali tiegħi dakinhar kienet kif se jġibruħu ċ-ċittadin, dak iż-żmien kien hemm il-programm ta' John Bundy, ċ-ċittadin, u nies iċemplu, hello jien ċittadin, niftakar il-Live FM, kellek Oliver Friġġieri, kellu programm seminari fuq il-Live FM, nhar terba' bil-lejl, kont nisimgħu kont anke nċempillu kultant. Daw kienu mumenti fej kellek ċerta ottimizmu, kellek ċerta ftuħ li konna nafu kif sa nġibu ruħna fihom. Issa aħna ma konniex taħt l-Unjoni Sovjetika jew naf iċ-Ċekoslovakkja, imma f'daqqa waħda kellek flok minn xandir Malta sibtijiet flimkien u l-helikopter iduru f'daqqa waħda John Bundy u da kważi freak show hemmhekk taf kif u kulħadd iċempel u min joffendi ħbommu, jien ġitni din mistoqsija, iċ-ċittadin kif se jġibruħu f'daqqa waħda, ftaħtlu l-mikrofonu, x'ħajqbad jagħmel. U hemmhekk bdejt naħseb dan il-karattru ta' Mario Brinkat. Mario Brinkat li huwa il-pastizz biex ngħidulu hekk, dar li mhux artikolat, mhux edukat ħafna, huwa watchman sempliċi, però għandu opinjonijiet, jismu opinjonijiet li joġbuh u li jixtieq li kienu tiegħu, jixtieq li qalhom hu. Li hija xi ħaġa li naħseb ngħaddu minnha kollha kemm aħna anke ma ġieli taqra ktib tajjeb u tgħid il-losta da x'taq ktibtu jien jew jien naf da eżatt joħroġ dak li qed naħseb jien. U allura ġifieri inti għandek din il-karattru li qed jirribella b'mod tiegħu b'mod pjuttost medjokri jekk trid. Imma qed jipplaġġarizza dak li qed jgħid dan il-killer anonimu ma nafux minnu li I don't want to give it away too much għal minn għadu ma qraħx, ma huwa pjuttost ħafna qrib ta' dan il-watchman iktar milli kien jemmen. U jibda jipplaġġarizza dan il-kliem tal-killer li huwa pjuttost sedizzjuż, rivoluzzjonarju, dan irid ħarrab l-annimali taċ-ċirklu, irid li ntajru l-parlament għax mimli korrotti, il-pulizija korrotta, il-faxxista, il-kapitalizmu li jaqret l-umanità. U da Mario Brinkat jgħid dawn naqbel magħhom dawn l-affarijiet jien speċi might as well isni għattom jien, u kienet jagħmel copy u paste f'dawn il-forums fuq l-internet sal-punt li l-pulizija tibda tissuspetta li huwa il-killer innifsu ġifieri. Ġifieri kont qed naħseb f'din il-ftuħ bil-pluralizmu mbagħad kellek il-midja tal-internet fej again dak iż-żmien llum saret jidher li hemm xi website li isa mużew tal-internet fej kellek pereżempju l-GeoCities. GeoCities kienu websites b'xejn jien kelli waħda li tista' tikteb li trid fuqha
Dak iż-żmien kont il-junior college, kont qed nikteb fuq mod anonimu, ġifieri l-idea tal-killer kontex ta' ċertu mod mellow ħafna, ġifieri meċċej ta' barra minn hawn, ma kienet xi ħaġa li stajt tagħmel illi tkun anonimu, l-internet kien għadu again bħal pluralizmu, bħal bidu tal-pluralizmu, kien perjodu ottimista ħafna, ma mhux bħallum monopolizzat mill-Google, kważi kull website, kull gazzetta għandha l-istess sistema. Dak iż-żmien kien inti kellek tkun kważi hacker biex tibni li trid inti, imma kellek tools li tista' toħodhom minn hawn u minn hemm u tibni xi ħaġa. U kien perjodu interessanti ferm għax ma kienx definit, ma kienx ovvju l-fejn miexi u kien hemm dik l-ottimizmu li jista' jkun ħafna iżjed interessanti milli naħseb li llum huwa dominat minn forzi oskuri ħafna bħal Russja, bħal Saudi, bħal li qegħdin jiddeterminaw anke outcomes politiċi f'pajjiżi oħra. Anyway, ġifieri dik kienet more or less kellek imbagħad f'Malta affarijiet speċifiċi ħafna, kellek għal min jiftakar il-programm Tista' tkun int li kien hemm referenza ċara lih. Kien referenza ovvja minn x'ismu fil-ktieb fakkarni tista' ttir. Tista' ttir int. U kellek da fuq xandir pubbliku ġifieri. Kienet xi ħaġa ġdida ħafna dak iż-żmien dak li konna naraw ġifieri apparti tista' tkun int x'kien ġifieri bħala programm, imma anke x'kien dak jisu mit-television Taljan jew anke Amerikan li naraw in-nies jiġu jitkellmu fuq id-dbatija tagħhom, eċetera, eċetera, mbagħad ikollhom dar rigal kbir fl-aħħar tal-programm. Kienet ħaġa ġdida dak iż-żmien. Totalment, ġifieri inti kellek il-konfessjonal fuq it-television, li inti tiftaħ qalbek, li iktar m'għandek ħajtek imnejka, iktar ħataqla rigali, ġifieri iktar ma għandek addictions, iktar minn loser, iktar ma nafx, iktar ma telquk nisa, iktar ma ġifieri iktar ma titfa' fl-ingredjenti, iktar ħajkollok hampers u ħajjiġi xi ħadd jiżbollok il-ħajt u ħajjiġi bajjadlek u ħajtik toaster u mbagħad tieħu u kien sfaċċatament ġifieri da kummerċjaliżmu sfaċċat f'wiċċek, ġifieri ħatmur Dubai mal-Aġenzija tal-Vjaġġi tal-preżentatriċi, da kollu fuq it-TVM. Li ġifieri imma maċċan il-lussu li nara da TVM daqskemm konna nara dak iż-żmien, imma ġifieri l-medjokrità dan l-istess fl-aħħar mill-aħħar. Qed tissemmu wkoll żewġ affarijiet fejn għandek dak il-pluralizmu li qabel. L-onis fil-gazzetti dak iż-żmien kellek ħafna gatekeepers, nsejħulhom hekk, jew gwardjani li kienu ġifieri gwardjani ta' kollox tal-moralità, tal-good taste, pereżempju, ta' kif taħseb. Illum differenti, illum għandek il-Facebook ġifieri, u llum għandek naturalment ġifieri dik id-demokrazija tat-teknoloġija għandek Tom, Dick and Harry li jaqbad jagħmellek live stream fuq l-esperjenza ħażina li ġratlu llum u din hija raġuni allura xiex is-sistema hija mnejka u kollu ssir ħażin u eċetera għandna nkeċċu l-dak minn Malta bla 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 ġifieri. U spiċċajna b'mod ironiku ġifieri għalkemm għandi dal-pluralizmu fuq steroids insomma li għandna bħalissa so to speak, imma dak huwa social media, għandna mbagħad il-gazzetti li spiċċaw issa, il-gazzetti jirrapportaw dawn l-affarijiet ġifieri qabel kien bil-maqlub, qabel inti kont tistenna l-gazzetta tgħidlek ġara l-bieraħ, llum għandek il-gazzetti qegħdin jirrapportaw dak li n-nies qegħdin jgħidu fuq il-Facebook. Jiġifieri, again, l-istampa lill-manifestjati ta' dak iż-żmien tibda tinduna kemm inbidlet radikalment f'dawn l-aħħar 15-il sena, rajthom għaddejjin insomu xejn, imma il-bidla hija radikali. Jien nara wkoll bidla importanti ħafna klassi politika u fl-amministrazzjoni. Ġifieri dak inkiteb taħt il-renju u l-legacy ta' Fenek Adami, li ta' demokrazija kristjana, l-Ewropa tal-kristjaneżmu li daħħalna fiha, naħseb tista' tepitomizza taħt il-figura ta' Tonio Borg, il-politiku klerikali, iktar papa mill-papa,
li mbagħad ma kellu l-ebda problema jibgħat lura ajruplan mimli Eritrejani lura għal-mewt, illi żamm il-closed centers ta' detenzjoni fejn nies kienu qed jitalqu out of depression. Ma rridx nwaqfek imma nixtieq nagħmel referenza għalli għamil ktieb, ħalli dejjem naqdu ftit dak li qed tajt ukoll ma nafart li semmex. Again, ħanerġgħu niġu din l-istampa tal-2006. Kien żmien konservattiv ħafna. U għal-fatt li l-gazzetti kienu sa ċertu punt closed shop u kellek ħafna ukoll nies antiki, jiġifieri there was a creaky establishment fil-gazzetti, min jagħmel xi reċensjoni, min ikun l-għaref fuq ir-radio jew fil-gazzetti. Imma inti wkoll tagħti l-istampa tajba meta tintroduċi klassi politika hawnhekk li naturalment tirreferi wkoll għal-leaders li kien hemm dak iż-żmien. Mela il-Prim Ministru hawnhekk jismu Dr. Duarte Fenech Damati, li ovvjament nitkellmu fuq Edi Fenech Adami. L-Arċisqof huwa Giuseppe Fenech Damati li fil-ktieb ikun hu l-Prim Ministru. U għandek ukoll isem fantastiku għal-kap tal-oppożizzjoni Dr. Wilfried Zarb, ġifieri Alfred Sant, Tony Zarb, Wilfried Zarb, ġifieri eċċellenti. Imma u għandek ukoll għal min jaqra dal-ktieb ġifieri jintaqa' ma' dawn il-referenzi bħal diskors ta' Dr. Wilfried Zarb li laqda xjuħ pensjonanti u morda laboristi. Ġifieri tagħti tagħmel satira wkoll minn da żmien fejn kien hemm l-ewwel iżda konservattiżmu fil-klassi politika, inti semmejt il-Tonio Borg. Kien żmien totalment differenti. Milux jinktib fuq l-opposition f'Malta li hemm minnaħa tal-lemin religious gruppi reliġjużi kontra l-att tal-ugwaljanza. Imma interessanti ħafna li jien naħseb li dak iż-żmien ħafna minn dawn l-NGOs żgħar reliġjużi konservattivi xi ftit minnhom tal-lemin estrem. Kollha donnhom kienu moħbija dak iż-żmien kienu kollha jisom taħt il-gvern sa ċertu punt ta' Tonio Borg fi żmien meta kien prova jagħmel l-entrenchment konstituzzjonali tal-abort. Jien dak iż-żmien, jien kelli 26 sena, jien kont naħseb li din kienet xi ħaġa ikbar minn kulħadd, li din kienet se tiġri, li din kien hemm forza qawwija konservattiva, ma kien hemm l-ebda għażla għax Malta kienet. Ovvjament ġraw ħafna affarijiet since then, kien hemm referendum tad-divorzju, l-oppożizzjoni konservattiva, so to speak, għajjiet, it ran out of steam, mbagħad kien hemm naturalment kellek gvern li kellu aġenda totalment differenti u llum qegħdin fejn qegħdin. Imma dak kien iż-żmien ġifieri li fuq inti titkellem dwaru fil-Manifest tal-Killer, ġifieri kien hemm din l-impressjoni sa ċertu punt anke meta semmi kwistjoni ta' ċensura. Kien hemm ċerta soffokazzjoni mbagħad jiġifieri ta' ideat differenti u radikali. Totalment, jien niftakar kien hemm ma ninsewx kien hemm anka il-Korp tal-Pulizija kien twaqqa' ngħid waħda ejwan mill-Kummissarju dak iż-żmien George Grech bil-affair li kellu mal-Pollakka. Kellek l-imħalfin, prim imħallef u mħallef li nqabdu jixxaħmu mill-imnieħru. Ġifieri kellek il-vesti konservattiva serja, kif naqbel sobrija fil-image ta' Fenech Adami, imma minn taħt kellek da kollu għaddej ġifieri li kienet joħroġ b'mod splussiv mbagħad. Sewwa fl-istess żmien illi aħna deħlin fl-Ewropa konna tħallna diġà fil-2006 ma kien il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien meta Lawrence Gonzi kien Social Policy Minister kienu qegħdin jopponu li jkollna pereżempju l-ugwaljanza fl-orjentament sesswali fil-liġijiet. Kienu qegħdin jopponu lill-Kummissjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea ma ġifieri ma aċċettax baqgħu sakemm kellu jaċċetta Lawrence Gonzi. Niftakar il-spokesman tiegħu ġifieri bħala ġurnalist kont nistaqsihom intom x'għandkom kontra di għaliex intom kontra di. Għandna l-liġijiet tagħna biżżejjed biex ikopru għal kollox ġifieri. Ġifieri dak il-kontest li fih għandek il-pluralizmu li ġi ħafna qabel, għandek il-taħwida manja tal-programmi fuq l-istazzjon pubbliku, il-radijiet, l-internet, li għax inti qabel saqsejtni kien dak iż-żmien u qisu kif inbidel illum.
li naraw li il-korruzzjoni, nepotizmu, mediokrità, jekk xej il-pulizija waqgħu għannejk iktar milli ħariġthom għannejk jien, x'daw l-inqas waqgħu waċċajt għax ma setgħux jaqbdu tigra. Aħna issa rajna kummissarju tal-pulizija jieħu fenkata waqt li għaddin jizvujtawlu bank u ma għaddejjin daw l-allegazzjonijiet serjissimi li laqas konna naħolmu bihom dak iż-żmien biex nkunu għedna kollox. Kellek l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia da kollu sar taħt l-amminist. Il-qabża li nara li minn dak il-konservatizmu taħt li jaħbi ċertu korruzzjoni anka morali, morna għal amoralizmu taħt il-reġim ta' Joseph Muscat, amoralizmu totali fej laqas biss tindenja ruħek ikollok xi ħadd tipo Peter Serafinon-Glott li kien il-filosofu li jipprova jagħti daqsxejn ta' razzjonalità politika, policy għal dak li qed jiġri, anka fej kważi diffiċli fihem. Fej għandek klassi ta' politiċi għadhom żgħar ħafna b'ambizzjonijiet ta' barra minna u li jiftħulek kontijiet il-Panama għal tal-elezzjoni u minnet naraw anka ġifieri jikkomplottaw b'iktar mod assassin fl-istorja tagħna. Il-korruzzjoni għadha hemm, il-medjokrità għadha hemm, il-nepotizmu, il-servilizmu baqgħu hemm u dik hija naħseb jekk tmur lil mid-dettalji li kont qed tissemmi ta' kif kien jopera l-internet, kif kien ix-xandir u kif hekk naħseb il-milje tal-istorja f'dan ir-romanz tibqa' hemm dik li hija medjokrità totali f'uħud mill-istituzzjonijiet tagħna u anke x'nistennew minnhom li mix-xandir pubbliku pereżempju ħadd madu kważi jistenna li jkollna li dan huwa intis biex isaħħaħ id-demokrazija pereżempju. Kellna dak iż-żmien u twaqqaf dal-aħħar fil-fatt Xarabank kien isek tista' tgħid il-prekursur tal-internet fej inti semmejt il-Facebook u s-social media, ġifieri Xarabank kull Tom, Dick and Harry seta' jmur fuq Xarabank u jħossu xi ħaġa x'qal jiena hekk u jien favur it-tattoos u jien favur in-nisa suwed u jien ma nħobbx in-nisa suwed. U hekk għamilt il-ġimgħa, mort nhar ta' ġimgħa u għamilt daqsxejn ta' ħoss. Issa tista' tagħmilha kull sekonda fuq Twitter, fuq Facebook, u tispiċċa xi loving Malta mbagħad tagħmel headline dak qal hekk u ieħor qal hekk u wieħed favur il-pastizzi u l-ieħor iħobb il-qastatat. Di saret il-trivializzazzjoni tad-diskors. Li hija naħseb il-paradoss tad-demokrazija li meta inti għandek ftuħ fejn tista' tgħid li trid imma għandek irrelevanza iktar minn qatt qabel. Ġifieri inti qabel kien ikollok ittra lill-editur u kien wieġbek xi ħadd u joqgħod jibgħat dik l-ittra u tistenna jekk l-editur x'ħajjużha jew le tista' qatt ma tiġi ppubblikata. U kienet anka l-esperjenza tal-ktieb innifsu li kien ċensurat mir-radju tal-Università. Tinsaqsik fuq dik. X'inhi l-istorja tal-ktieb taċ-ċensura u mbagħad iridu wkoll għax il-ktieb ukoll isemmi l-esperjenzi Maltin taċ-ċensura ta' dak iż-żmien. Ġifieri tagħmel referenza wkoll għall-episodju famuż tad-Daċċessa Amalfi mod differenti, meta tintroduċi tuttologu ngħidlu jiena il-speċi ta' l-intellettualoide li qiegħed fuq ir-radju li qed jagħmel programm minn flok Ivan. Għaddin naf li żewġ affarijiet. L-ewwel kurjuż inkun naf fuq min immodellajt dak dar-raġel l-intellettualoide, għażit li naftit tħil ta' x'kienet dik l-istorja f'dar karattru. Kif ukoll għax imbagħad għandek hemm passaġġ interessanti ħafna insomma fuq meta naslu dak il-kapitlu. Kif ukoll l-istorja, nibdew bl-istorja taċ-ċensura tal-ktieb, x'kien ġara kien.
Dakka kien ħareġ il-ktieb, fl-aħħar ħareġ taħt Choppy Books u kien hemm programm fuq ir-radju, radju tal-Università, fej Ray Kallejja l-attur kien jaqra romanzi xogħlijiet li għażelu. Kellu serje fej kien jisserjalizza romanzi. U Father Joe Borch li kien imexxi il-radju kien waqfu għallu li dan jikser il-proċedimenti, l-liġijiet tax-xandir minħabba il-lingwaġġ li hu. U dik kienet l-ironija li kien fuq ir-radju tal-Università, l-istess università li eventwalment iċċensurat il-Marka Milleri u l-Alex Vellagera, il-tempju tal-ħsieb kellu jidħol biex jagħmel dawn l-affarijiet. U kien ukoll kien attivament miżmum milli ikun fil-libreriji pubbliċi għal xi żmien, għal snin. Il-Dr. Kassar Lowell kont ibbażajtu kważi kollu il-karattru fuq Paul Schwireb li kien jagħmel ir-rivisti fuq it-Times. Paul Schwireb li kien fit-tmeninijiet dik kien ħaġa li qalli Mario Zoppardi kien kiteb din il-paper dwar Dunkarm u s-sesswalità ambivalenti tiegħu lejn Giannina Pisani, il-qaddejja li kienet tgħix miegħu. Fuq jidil il-ġurnal kien jismu Analiżi. U kont sibtu da, u interessanti li meta kont taħt il-kappa tax-xemx, Paul Schwireb kien kiteb rivista fit-Times fejn kien qal li waħda mill-istejjer tiegħi kienet vera insidjużi għaliex qiegħda titfadda del fuq Dun George Preka fil-karattru ta' Dun Joachim Psajla fil-ktieb tiegħi li kien qed jabbuża tifel u da. U kien fit-triq għall-kanonizzazzjoni. Sewwa, u Paul Schwireb kien qal din hija idea odjuża li fi żmien meta għandna l-ewwel qaddis li sa jsir qaddis kalx kemm bil-ħox b'istorja li qed jimplika kważi jimmaċ li dan huwa Dunkarm, imma nista' naqra għax għandi hawnhekk minn tal-minima naħseb kienu ppubblikaw taħt il-kappa tax-xemx jifekku. Mela, ħanaqra żewġ paragrafi biss malajr, mela. In Dun Joachim Psajla, Schembri allows his satirical bent and, I suspect, his strongly anti-clerical feelings to make him write viciously about a Maltese candidate for canonization by the Catholic Church. But f'paragrafu ieħor jgħid, apart from appearing at a time when someone with an unsullied reputation like Dun George Preka is up for canonization, this story has an unpleasant innuendo. For we are told that a street that was about to be named after Dun Joachim Psajla now became known simply as Psajla. This is surely meant to raise nasty sniggers. Again, dik kienet ir-reċensjoni komplikali kienet deret fit-Times u fis-Sunday Times dak iż-żmien. U għalhekk imbagħad kont jien insomma kont għadni ma x'kemm kelli xi 22 u kont weġibtu battitra lill-editur għadt grazzi lil Paul Schwireb ta' reċensjoni għax ir-reċensjoni kienet pjuttost da qabilni ma' Irvine Welsh li kien kuntent u ħaseb li qed jgħid li għax użajt klim ħażin u x'xen u da. Imma qed funny illi qed jattribwixxi lili li qed iżni nħammeġ il-reputazzjoni ta' kemm Dunkarm u Dun George meta kien Paul Schwireb innifsu li xi 20 sen ilu kitbilna din il-paper balla assunzjonijiet, assumptions dwar is-sesswalità ta' Dunkarm lejn il-qaddejja tiegħu. Ġifieri, u mbagħad ikkwota ġifieri fil-ktieb hemm dak il-kapitlu fil-Manifest tal-Killer il-kruċjata tas-sewwa fejn Dr. Kassar Lowell jieħu over il-programm li kien rivoluzzjonarju ta' Ivana Zoppardi fej jagħmel programm dwar il-sessualità ta' Dunkarm u x'kien iħoss lej il-qaddejja tiegħu Giannina Pisani. Li huwa bbażat ħafna fuq l-artiklu oriġinali ta' Paul Schwireb. To be fair, nasib forsi Saving Grace li kellna f'daħħar żminijiet kienet fil-fatt
kien fil-fatt it-tmiem ta' ċensura, ġifieri fejn tidħol fl-arti teatru, ġifieri nistgħu ngħidu l-silver lining ta' dawn episodi, ġifieri mhux biss b'tiegħek u imma anke bil-meħba kwestjoni ta' li tkisser sewwi kien hemm insomma ġejna l-inqas dak l-istat ta' normalità fejn tidħol l-arti, l-kidba u kważi meta taqra reċensjoni bħal din tibda tara stramba, ma nafx jekk hix quaint jew isa tinsema x'antikwata ma hija xi ħaġa forsi li ma tantx tara da żminijiet anzi ġifieri. Illum miftuħin għal ħafna żjed idejat, ġifieri anke qabel konna nitkellmu fuq il-konservattiżmu llum għandna kważi għandna dibattitu nazzjonali mhux daqshekk imma fuq l-abortu, drittijiet sesswali u reproduction rights tan-nisa jiġifieri li hija again kważi meta nibda nara xi jiġri llum u l-istampa li tina ta' dak iż-żmien ngħid x'qabża kbira kien hemm. Naqbel miegħek, qabża kbira fil-liġijiet, qabża kbira fil-platforms li għandna li naħseb li ġara li dawn ġraw b'mod tant malajr mingħajr binja, mingħajr il-pedamenti għalihom, inkluż il-gay rights u l-tneħħija taċ-ċensura illi ovvjament naqbel magħhom, naqbel ma' kollox, però l-oppożizzjoni għalihom u l-konservatizmu xorta għadu hemm. Ġifieri meta tara kif jirreaġixxu n-nies, tip ta' insulti li jintużaw anke li huma omofobiċi mod mainstream, tinduna li biex inkunu għedna kollox mhix differenti laqqas mill-esperjenza pereżempju tal-Amerika fejn għandek liġijiet fejn jagħtu l-ugwaljanza anke l-razzezz, l-suwed u bojot, imma għandek imbagħad razziżmu sfrenat mill-pulizija sal-politiċi sal-president li fl-aħħar ħajtqaċċat. Jiġifieri liġijiet jistgħu jitpoġġew jingħaddew, jiġu eżegwiti, imma il-mixja fil-ħsieb tan-nies dejjem hija dejjem tieħu ħafna iżjed żmien. Ekku. Naħseb ukoll nistgħu napplikaw din għal dik il-bidla naħseb li rajna f'organizzazzjoni bħal graffiti u l-graffiti qed insemmihom hawnhekk għax ovvjament fil-ktieb għandna l-għaqda tal-anarkiċi insomma li kienu li huma ċentrali ħafna l-istorja tal-killer. Naturalment il-mod kif inti tikkaratterizzhom, ġifieri sa ċertu punt jisa ftit grotteska jew l-inqas jiġifieri qed nitkellmu fuq tropes familjari ta' marxizmu, ċertu anarkiżmu. Jekk ngħidu li din kienet immodellata pereżempju għax hija evidenti fuq il-graffiti ta' dak iż-żmien. Illum naraw graffiti, ġifieri u qed insaqsik fuq din għax naf li kont tajt il-contribution tiegħek ukoll fid-dokumentarju li kienu għamlu il-graffiti stess. Illum tara din l-organizzazzjoni hija differenti, hija anzi organizzazzjoni popolari, ġifieri fl-azzjonijiet tagħha, issue oriented, fdata fuq issues tal-ippjanar, viċina ħafna ta' laqdiet tar-residenti li ma kienx teżisti dak iż-żmien. Again, jiġifieri dan l-establishment konservativ, issa mhux qed nirriferi biss, mhux qed ngħid għall-politika, mhux qed nirriferi għal Duarte Fenegdamati, l-Arċisqof u l-Oppożizzjoni. Jiġifieri kien hemm frame of mind suspettuża kontra min ikun radikali, kontra min kien ikollu jien insejħilha dik il-korla ġustifikata li llum anzi saret ġieħ kemm hemm jekk ma tkunx irrabjat bl-affarijiet li jiġru f'Malta u inti semmejt ħafna minnhom u mbagħad hemm l-affarijiet oħrajn jiġru fuq l-ambjent, l-ippjanar, il-medjokrità, eċetera, eċetera. Dak iż-żmien kienu kien hemm ma nafx jekk kienx frott tal-good times għax naħseb dejjem ikun hemm qisu dik ir-rieda li n-nies ma jkunux iridu jgħidu nfottu l-festi biex noqogħdu nirrabjaw fuq xi ngħidka. Imma llum inbidlet il-folja, jiġifieri l-anarkiċi ta' dak iż-żmien illum saru n-nies rispettati ħafna, anzi jiġifieri ħarġu policy paper, nismgħu minnhom, jiġu mistiedna għal konsultazzjonijiet fuq liġijiet tal-minimum wage, fuq liġijiet tal-ippjanar, tal-planning authority stess.
Jieħdu l-gvern il-qorti, qed jiftħu każijiet il-qorti, dawn huma azzjonijiet li laqas konna noħolmu bihom dak iż-żmien, però huwa kollu ta' credit lil graffiti li huma l-one consistent factor bidlu l-azzjonijiet tagħhom, però ma bidlux il-pożizzjonijiet u ma bidlux il-konsistenza u l-integrità tagħhom. Dak iż-żmien niftakar kienu jissejħu erba' tiqtates, kienu taf inti anke l-azzjonijiet tagħhom kienu jippruvaw waqgħu maċ-ċajt. Illum ħadd ma jwaqqgħu ċajt il-graffiti, jekk xejn huma din iwaqqgħu ċajt lill-istituzzjonijiet huma joħorġu kemm huwa legali l-Ministru tax-xogħlijiet pubbliċi li kull triq li qed jagħmilha bla permess. Daw affarijiet li il-graffiti qegħdin jesponu din il-korruzzjoni u thank God li għadhom magħna u qegħdin kibru fis-sevenness tagħhom illi illum mhux biss dak iż-żmien kien ikollok xi Michael Brigulio, James De Bono jintrabtu bil-Ktajjen jew l-Hilton. Illum qegħdin jieħdu l-gvern il-qorti. Talmu huma wkoll kif għandhom. Sinjurina, jien għandi il-problema li qed nogost qed insegwikom qed nisma' u nista' noqgħod sigħat oħra nisma' imma kontx ukoll li l-ħin għaddej u anke min-naħa tal-festival naħseb irridu bil-mod nibdew nagħlqu. Alright. Mela ħa nagħmlu hekk, malajr, l-aħħar żewġ mistoqsijiet u forsi jista' jirrispondihom f'daqqa. Malajr, it-twist fl-aħħar Mario Brincat il-Gwardjan Emanċipat. Għaliex? Mingħajr ma ngħidu ħafna dwar. Għaliex kien hemm dik it-twist fil-karattru u titkellem ħafna fuq in-narratur. Dik u number 2 x'sar minna t-tigra. Mario Brincat naħseb li kiber u matura il-moment li l-pulizija reknuh u speċi ta' qalulu badnik u dar realizza li daw aktar idioti mill-li kien jaħseb għaliex qegħdin waħlu fih u jaf f'minu il-killer anonimu mbagħad jirrealizza minnu u jgħid mhux ngħinhom biex jaqbdu l-killer. U hemmhekk kellu l-mument ta' emanċipazzjoni iktar minn qatt qabel fejn ħa azzjoni li hija kollha oriġinarjament tiegħu. Ġifieri da l-ewwel darba għamel xi ħaġa li ma kkupjax il xi ħadd ieħor, ma kkupjax il-kliem ta' ħadd ieħor, u meta l-kummissarju jgħidlu għaliex qed tagħmel hekk inti, għaliex tittaqleb kollox ta' taħt fuq. U jgħidlu għax nitnejjek. Mhux ħajatik raġuni, jekk int korrott ma tiġix issaqsi lili għaliex irid nagħmel hekk, jekk xejn insaqsi lilek, taf għaliex inti korrott, mhux issaqsi lili. Dik more or less l-ispjegazzjoni. It-tigra ma nafux sar minna, it-tigra terrorizzat pajjiż, rawa għawdex, ġifieri taf qasmet il-fliegu, ma nafux hux fake news jew vera rawa. Wilfried Zarb uża biex juri kemm kien gvern inkompetenti ta' dak iż-żmien, però tant inkompetenti li llum 15-il sena wara għadna ma nafux sar minna u għadha tiġri mas-saqaj. Grazzi ħafna lilkom, grazzi Matthew tal-intervista u l-konverzazzjoni u grazzi ovvjament il-Karl. Qed gost ħafna nisma' il-backstory, reminiscenzi tal-affarijiet ta' appuntu żmien li għadda żmien ma qisu l-bieraħ naħseb għan-nies tagħna. Biex nagħlaq ovvjament nfakkar kulħadd li issa għadha s-sibt u l-ħadd fadal jumejn oħra ta' attivitajiet tal-festival. Kemm tagħna Merlin ovvjament anke attività oħrajn ta' eżibituri oħra tal-Kunsill stess kollha online. Il-ktieb jekk nista' nagħmel naqra reklam finali, il-ktieb il-Manifest tal-Killer issibuh ovvjament is-sena m'hemmx stands, ma sarx tiġu tqalbu fl-stands sfortunatament. Ippruvajna noħolqu kollox online, ġifieri xorta tistgħu titlu fis-sit merlinpublishers.com min iridu isibu naturalment hemmhekk fil-kunjett tal-kodba, eċċetera, eċċetera. Miġdiet nirringrazzja l-Karl, grazzi l-Matthew tal-li kontu magħna hawnhekk il-lejla u grazzi tal-li segwejtuna il-lejl tajjeb. Grazzi.